Żvolta drammatika s-sibt filgħaxija wara li l-Ministru tal-Intern Taljan Matteo Salvini kellu jċedi u jordna l-isbark ta' 137 immigrant li kienu għadhom abbord il-vapur militari Taljan Ubaldo Diciotti fil-port ta' Catania. L-immigranti tabbew mit-Taljani fil-lejl ta' bejn il-15 u 16 ta' Wissu, 16 mil nautiku il-barra minn Lampedusa. L-operazzjoni tal-isbark tal-immigranti fuq il-mol ta' Levante ġiet fit-tmiema fl-aħħar sigħat bl-immigranti kollha ingħataw l-ewwel għajnuna mit-tobba u mill-volontieri tas-Salib l-Aħmar. Parti mill-immigranti ttieħdu f'ċentru għall-immigranti f'Messina u wara mistennija tibda l-operazzjoni ta' tqassim li tinvolvi l-Knisja Taljana, l-Albanija u l-Irlanda. 13 minnhom 7 nisa u 6 irġiel li tniżlu minn fuq dan il-vapur is-sibt wara nofsinhar għadhom rikoverati l-isptar. Sa dan it-tant il-pożizzjoni tal-Ministru Salvini waslet mhux biss għal xquq fil-Gvern Taljan iżda wkoll biex Salvini jiġi mistħarreġ mill-Pulizija ta' Agrigento. Salvini irid iwieġeb għal akkużi ta' sekwestru ta' persuni, arrest illegali u abbuż ta' poter. Dan il-każ wassal ukoll għal disgwid diplomatiku bejn l-Italja u Malta. Dan wara li l-Italja sostniet li pajjiżna kellu jdaħħal f'Malta l-177 immigrant. Madankollu Malta ma aċċettax li dawn l-immigranti jinġibu f'Malta la darba tabbew fuq vapur militari Taljan. Dan wara li l-immigranti irrifjutaw l-għajnuna tal-forzi armati u baqgħu jinsistu li jbaħru lejn il-gżira ta' Lampedusa. Il-Gvern Malti tenna għal bosta drabi li t-Taljani huma legalment responsabbli tal-każ u spjega li l-interċettazzjoni seħħet ħafna eqreb ta' Lampedusa u għalhekk kienet deċiżjoni tal-Italja iddaħħalhomx Lampedusa jew f'port ieħor fl-Italja.